Għaliex Malta u koll għandha potenzjal enormi f'diversi setturi, insemmi b'mod partikolari s-servizzi finanzjarji kollha, però għandna wkoll l-investiment ġej fil-farmaceutika, l-investiment fil-qasam tal-life sciences, fil-biotechnology park, l-investiment fil-qasam tal-maintenance tal-arju plani. Dan kollu qed iħaddem mijiet hekk mhux eluf ta' żgħażagħ Maltin u Awċin u anki mhux żgħażagħ uħut minnum li ħarġu mill-università tagħna, oħrajn li spiċċaw minn postijiet ta' xogħol oħrajn u qed jiskopru postijiet ġodda. U allura il-laqgħat li qed ikolli anki ma' min kapaċi jiġbed lej pajjiżna dal-investituri u ma' laqgħat li eventwalment se jagħtuna r-riżultat li minnhom igawdi l-pajjiż, però jgawdu wkoll eluf ta' żgħażagħ oħra li jkunu qed ifittxu x-xogħol.